Tamir għal 3 sptarijiet li l-Gvern għadda lil Vitals inxtara mill-Gvern qabel ma kien konkluż il-kuntratt mhux tal-liek tal-inxtara tamir ukoll minn fondi tal-Unjoni Ewropea u li l-istess Gvern kien qiegħed jonfoq mal-1.8 miljuni f'tamir kull sena għal dawn l-istess sptarijiet tal-Vitals. Dan kien meqjus stramb ħafna għaliex jekk l-isptarijiet issa ddew għand kumpanija privata huwa l-privat li għandu jinvesti f'tali apparat. Dan ħareġ minn xhieda illi ta' fil-qorti l-editur tal-Gazzetta Illum, Albert Gauci Cunningham, li kiteb diversi artikli dwar dan il-ftehim u anke sibihom fil-qorti meta komplit tinstema l-kawża li preżenta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kontra il-Prim Ministru, l-Avukat Ġenerali, il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Industrial Parks, il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet u ċ-Chairman tal-Bord tal-Gvernaturi tal-Awtorità tal-Artijiet kif ukoll it-tmexxija tal-Vitals. Mill-ewwel ġurnata negozju tender ta' biljuni jingħata data ta' ħruġ, ġifieri sejħa fil-pubbliku, u data ta' meta jridu jissottomettu l-offerti ta' biss 50 ġurnata. Quddiem l-imħallef Silvio Meli fl-aħħar seduta tiegħu qabel ma jirtira, l-unika xhud kien Albert Gauci Cunningham u spjega li kienu sorsi li tkellmu mal-ġurnal illi kixfu kif dan l-investiment fl-apparat tal-isptarijiet tal-Vitals kellu jsir mill-privat u mhux mill-Gvern. Dokumenti ħor li ppreżentajna juri wkoll kif qabel ma ħarġet din l-offerta kien hemm diġà ftehim segret, ftehim li mbagħad ħareġ fil-pubbliku fejn kienet l-informazzjoni kollha ippreżentata f'dal public tender f'dis-sejħa l-offerti diġà qed tiġi ikkontemplata miftema imxerda ħalli oħrajn illi diġà kienu miftemin dwarha ikollhom il-vantaġġi ovvji biex jieħdu dan il-kontratt huma. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qed jitlob lil qorti biex il-kuntratt ta' bejn il-Gvern u l-kumpanija Vitals Global Healthcare li permezz tiegħu inbiegħu 3 sptarijiet jiġi dikjarat null.